Jiena rrid soċjetà fejn tirrenja l-ġustizzja. Fejn min jimxi mal-liġi ikollu isserħan il-moħħ. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech meta l-ħadd filgħodu kien qed jindirizza attività politika illi saret f'Ħattart. Bernard Grech qal il-Gvern Laburista jipprova jimpressjona b'diskors kbir, iżda mbagħad ma jwettaq xejn, gvern tal-qeq li ma jżommx ma dak li jwiegħed. Huwa qal li kull individwu għandu bżonn serħan il-moħħ hekk kif kollox jorbot ma' din il-ħaġa. Serħan il-moħħ li wieħed ikollu impjieg tajjeb, servizz tas-saħħa tajjeb u li jħossu sigur fit-toroq Maltin u Għawċin. Saħaq li fl-modi kien hemm gvern nazzjonalista li kien iserraħ li mħuħ tan-nies li fost l-oħrajn l-istituzzjonijiet kienu qegħdin jaħdmu. Kelli s-serħan tal-moħħ illi l-Università tagħna kienet l-aqwa istituzzjoni. Kelli s-serħan tal-moħħ illi l-edukazzjoni f'pajjiżna kienet garantita. Kelli s-serħan tal-moħħ illi kellna state of the art u l-aqwa sistema tas-saħħa f'pajjiżna. Kelli s-serħan il-moħħ f'kull aspett. Għalhekk ma kellix għalfejn inkwieta. Għalhekk jien stajt noħlom, għalhekk jien stajt nippjana, għalhekk jien stajt inħares lejn il-futur. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal illum il-ġurnata bosta persuni huma inkwetati b'dak kollu qed iseħħ f'pajjiżna fejn fost oħrajn bħalissa hemm nuqqas kbir ta' mediċini, numru ta' operazzjonijiet li qed jitħassru u l-għoli tal-ħajja li dejjem qed jiżdied. Iżda quddiem dan kollu l-gvern ta' Robert Tabella mhuwiex joffri serħan il-moħħ. Bernard Grech refera għal Ministru Bajrin Kamilleri il ħoloq klima li qed tiddemoralizza lill-pulizija ta' pajjiżna, dan kif in-nuqqas ta' sigurtà huwa tort ta' dawk li f'pajjiżna daħlu sens ta' impunità. Saħaq li f'pajjiżna minnu kriminali għandu serħan il-moħħ, iżda dawk li qed ibatu biex ilaħqu mal-għoli tal-ħajja u dawk li stinkaw biex jaħdmu jaqilgħu il-flus m'għandhomx serħan il-moħħ. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista huwa kommess li jibqa' jaħdem sabiex jagħti s-sigurtà u s-serħan il-moħħ lill-poplu Malti Għawċi kollu, anke lill-ġenerazzjonijiet futuri fosthom it-tarbija fil-ġuf. U għalhekk se nibqgħu nkunu il-vuċi ta' dik it-tarbija, għalhekk se nibqgħu nitkellmu għaliex aħna nemmnu fil-ħajja mill-bidu sa tmiem. Bernard Grech qal il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jaħdem sabiex ipoġġi l-interess tal-poplu l-ewwel u qabel kollox. Ibqgħu ejdulna x'qiegħed jinkwitakom ħalli il-Partit Nazzjonalista jerġa' jkun dak il-partit li jindirizza dak li qiegħed jaffettwak biex inti ikollok is-serħan il-moħħ, biex inti tkun tista' tħares fil-futur, biex inti tkun tista' tara illi l-ħolm tiegħek, ix-xewqat tiegħek tista' twettaqhom u inti li timxi sew isserraħ rasek li ssir ġustizzja miegħek. Jiena rridek tgħix f'pajjiż ġust, Malta u Għawdex illi jixirqulek. Grazzi ħafna.